Il-Partit Nazzjonalista ressaq ilment fil-konfront tax-Xandir Nazzjonali kif waqt l-aħbarijiet tal-PBS l-erba' filgħaxija ma kienx irrappurtata l-aħbar dwar il-pożizzjoni ta' Malta fl-indiċi tal-korruzzjoni. Liema pożizzjoni marret għall-aru pajjiżna spiċċa niżel fl-54 post mill-51 post illi kellu fl-2021 li huwa l-agħar post sa issa. Il-kelliema Xandir Nazzjonali Graham Bencini fittra li kiteb liċ-chairperson tal-Awtorità tax-Xandir qal li huwa taqajb li l-Istazzjon Nazzjonali ma għamel ebda referenza għal dan ir-rapport li huwa ta' importanza nazzjonali u ta' interess pubbliku. Kien biss wara li tressaq dan l-ilment li x-Xandir Nazzjonali iddeċida li jippubblika dan ir-rapport fuq il-portal tiegħu. Però li ma qalx ix-Xandir Nazzjonali hu li din is-sena Malta tilfet 5 postijiet oħra fuq is-sena ta' qabel. Dan ifisser li pajjiżna qed jibqa' jinżel l-isfel f'dan l-indiċi tal-korruzzjoni. Il-Partit Nazzjonalista qed jittama din l-aħbar tkun imxandra wkoll waqt il-bulettin tal-aħbarijiet ta' TVM filwaqt li fil-futur ir-rapporti fuq l-Istazzjon Nazzjonali għandhom ikunu imparzjali u preċiżi. Dan il-każ ma kienx l-ewwel wieħed li fih il-PBS iċċensura kontenut importanti, hekk kif fl-aħħar jiem anke l-kliem tal-President tar-Repubblika kien iċċensurat, sempliċement għax tkellem dwar l-abort fil-jum illi fih id-dinja fakret l-Olokawst.